U risposta ser jiġi mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Antonello Bella jselmilkom u jagħtikom merħba 82 episodju mis-sensiela botta u risposta qabel nixtieq nirringrazzjawkom tal-li smajtu wkoll biħġarkom l-intervista li għamilna nhar il-ħamis ma' Fader Hineri Ferro, intervista li naf li niżlet tajjeb ma' ħafna minnkom is-segwaċi tagħna, illum lura nistgħu ngħidu hekk fil-verżjoni tradizzjonali tagħna online mill-studios tagħna biex flimkien ukoll nitkellmu fuq diversi temi illi ħanintroduċu dalwaqt. Bel xejn ukoll qabel ma nintroduċu il-panel li għandna l-ewwel parti tal-programm, Roberto Joseph insellmilkom. Sellimlek Antonello, nsellem il dak kollu qegħdin magħna, ovvjament is-segwaċi li jsegwuna minn ġimgħa l-oħra. Joseph insellimlek. Nsellimlek Antonello. Mela, nibdew biex introduċu t-temi tal-programm tal-lejla, dastant inħallu fidej pas-soltu. L-announcer tagħna Lorjana Brinkat biex tgħidilna naqra il-lejla fuq is-se nitkellmu. Lorjana fidejk. Fil-programm tal-lejla aħna ser niddiskutu is-sitwazzjoni attwali fil-kampjonati amatorjali, tirrenja l-monotonija bejn Milan u Juventus, kompli sensiela negattiva l-Birkirkara u Manchester City. Mela, kif qegħdin taraw illum se niddiskutu diversi temi, se nibdew mill-ewwel parti tal-programm li ħatkun fuq il-kampjonat nazzjonali amatorjali, iż-żewġ kampjonati nazzjonali amatorjali li għandna, u għandna stat ħana fuq il-panel illum għandna lil Alexander Kalleja, President ta' Pembroke Atleta, u lil Andrej Pisani, plejer ta' Kalkara, nixtieq nirringrazzjahom talli il-lejla oġobhom jenaqdu magħna dan il-programm għandna wkoll il-Joseph illi huwa involuzzew fl-istorja daqstant se ninkludu wkoll fil-gretu laqjetaw. Imma qabel xejn ejja nagħtu ħarsa lejn iż-żewġ klassifiċi li għandna qabel ma nibdew nitkellmu mal-mistednin tagħna. Kampjonat amatorjali wieħed wara 6 logħbiet għandna dis-sitwazzjoni. Birżebbuġ St. Peters u Vittoria Stars 16, Luqa St. Andrews u Wattajt 15, Klejra Tornado 14, San Juan 13 u 12, Rendi 9, Melliħa 8, Kirkop United 6, Garguru Pembroke 3, Msida u Zejtun Corinthians 2, Maskara 1 u Rabat Ajax xejn. Kampjonat amatorjali 2, Victoria Hotspurs 18, Imqabba Kalkara United u Dingley Swallows 12, St. Jimmy St. George's 10, Dina Knights 9, 10-5, Santa Federa Lightnings u tatbiex mingħajr ebda punt. Mela, Alex, Andrej, l-ewwel qed nirringrazzjakom tal-lejla oġobkom tinaqdu magħna u xtaqt billi nieħu naqra komment b'mod ġenerali fuq il-kampjonat rispettivi tagħkom. Jibda Andrej, anzi jibda Alex, Andrej u mbagħad nerġgħu morru lura l-Emiċerwan biex nisimgħu l-kumment ta' Joseph għalissa ġas kumment ġenerali fuq il-kampjonat u mbagħad nitlu fid-diversi temi iżjed il-qudiem. Infakukom ukoll li qegħdin f'xandira diretta kull min jixtieq jintervjeni jista' jagħmel dan fuq il-Facebook section tal-comments tagħna. Alex, kemm tixgħal il-mikrofonu tista' tgħidilna tiegħek. Ok. Nixtieq ngħid li veru aħna l-klabb ta' l-ewwel ħaġa nixtieq ningrazzjak tal-istidentna u nixtieq ngħid li aħna bħala klabb għall-Lavorja kull ma kellna rebħa waħda, imma sofrejna diversi injuries fil-klabb fil-plejers tagħna u minn 4 barranin laqqas wieħed ma labna dal-aħħar 4 logħbiet. Aħna qed nilagħbu bil-Maltin biss għax il-barranin tagħna kienu injured out mill-logħba.
sa ċertu punt dik kienet tajba għax il-plejers tara il-Maltin għamlu taw qalbhom biex jilagħbu l-ewwel żewġ logħbiet mingħajr barranin konna diżastrużi, imma mbagħad dejna nilagħbu logħob ħafna sabiħ u jagħmel sens u futbol attrattiv u għamlu li ħafna kuraġġ li naf li il-kampjonat sa jinbidel u mhux se nibqgħu fl-isfel ta' klassifika kif aħna bħalissa. Naf żgur li mill-logħba li jmiss sa jistgħu jidħlu tal barranin l-ewwel darba konna nilagħbu u kelli żewġ plejers ċentrali li wkoll kienu korruti. U dik 5 players nieqsa, 4 players basikament nieqsa mit-tim jagħmlulek andament qawwi fil-kwalità tal-logħb. Il-players tagħna m'għandi xejn xingerger minnhom fl-aħħar żewġ logħbi speċjalment taw qalbhom, taw li jafu u jiena li dak biżżejjed. Joqgħos dik il-magic moments li dak jtuhomlok il-barranin u nemmen li nibdew naraw daqsxejn kampjament fir-riżultati. Konna sfortunati wkoll li f'dan moment daqshekk kif għalina konna niġu kontra timijiet ikkwotati li jiġġieldu għall-ogħla onuri biex jitilgħu għal-livell ieħor. U allura kienet iktar jibsa għalina biex nġibu r-riżultat li xtaqna. Però għandi fiduċja qawwija u nemmen li di is-sitwazzjoni tagħna ħadd inbidel fil-medjat. Mela, Andre, ħanisma' tiegħek l-ewwel. Antonello, qabel jitkellem Andre, għandek xi mistoqsija għas-Sur Kallejja, nħallu l-Andre jitkellem nagħmlu wara. Nagħmluhom wara. Mela bil-qalb kollha. Nagħtu ċans il-mistednin jitkellmu l-ewwel. L-ewwel nett grazzi tal-istedintni u ovvjament ħanejdlek minn naħa tagħna tal-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali 2, aħna ovvjament bdejna blan li nilħqu top 4, hija għan importanti ħafna għalina bħala klabb. Il-kampjonat kif kulħadd jista' jara alla volja jiġi l-inqas meqjus f'Malta huwa wieħed mill-iktar li għadu close, ovvjament Victoria ħarbu naqa' imma għadhom viċin ukoll, jiġifieri taqta li rebħu 6-6. U ovvjament aħna lan tagħna li kif qedlek naslu top 4 x'in jinqasmu mbagħad dawk l-ewwel 4 niġġieldu għal promozzjoni. Dak huwa lan tal-klabb, ovvjament. Aħna l-players qed nippruvaw nagħmlu minn kollox sabiex nisimgħu mill-coach, għandna kollox ġdid, coaches u players ġifieri biddilna kollox mis-sena l-oħra law. Il-klabb qed jipprova jaħdem biex dejjem nilħqu dak lan, naħdmu flimkien u ma nagħmlux affarijiet ta' barra minn hawn. Joseph, kumment ġenerali fuq il-kampjonat għalissa, u mbagħad nitkellmu fuq ir-Rabat. Le, mela, bażikament jiena fuq dal-kampjonat, fl-ewwel nett naħseb illi kif qal is-Sur Kallja segwejtu koll logħbiet ta' Pembroke u niftakaret max-xara fejn Pembroke tilfu bl-iskor ta' 2 u naħseb kien hemm momenti wkoll fejn Pembroke setgħu jġibu draw ġifieri nemmen illi saru ħafna akkwisti tajbin min-naħa ta' Pembroke u jiena pjuttost naħseb li stennejt aħjar ħafna minn Pembroke. Però s-Sur Kallejja beda jsemmi li kellhom ħafna barranin injured u kellhom ħafna players injured mill-ewwel team. Dan xi fisser jiġifieri li forsi Pembroke jista' jkun ma ħasbux biżżejjed biex jinvestu fil-bankina biex ikollhom riserva tajba ġifieri. Ħanajdlek, ma qatt tippretendi li jkollok 5 mit-top mill-ewwel 11 injured at the same time. Dik hija xi ħaġa li ma tippjanax għaliha, tippjana li jkollok minn 1 sa 2 u hija norma dik, imma mhux 5. That was very abnormal. Fimni għax footballer ovvjament jista' jkun qed jimxi u jirwi saqaj, jista' jkun jaqgħu weġġa ġifieri ma stage ħajsta jiġri u ġifieri. Ma mhux 5. Ma jkollok 5 nieqsa f'daqqa tajbin, l-aqwa 5 li jkollok fit-tim kollha din out of the game, kull ma kien baqa' li tnejn oħra li kienu ta' dik jagħtu dik l-iżvolta lit-tim. Allura tħossom. Imma jiena ngħidilkom mill-logħba li jmiss tibdew taraw kambjament, mhux se jidħlu kollha f'daqqa, ħajbdew jidħlu ftit il-players, imma sa żewġ logħbiet oħra jkunu daħlu il-5. U hemmhekk ħanibdew naraw il-Pembroke li kif labna kontra ħarqor merbaħ dak l-istess tim.
U jekk ġifieri jekk alla ħares qatt jidħol kulħadd u riżultati ma jiġux, ħajjiġri, ħajinbidlu xi affarijiet, x'ħajjiġri? Jiena l-ewwel ħaġa bħala President ma nemmaqqat li coach tiblu f'nof season. Isma' ma semmejtx il-coach, x'ħajjiġri ħassaħħu fil-iskwadra f'Jannar x'ħajjiġri? Jekk jiena ma għandi fiduċja qawwija li ħajinbidlu l-affarijiet. Għandi fiduċja qawwija, jiena ili 26 sena President, il-futbol narah u ma nistaħbix wara il-ħolma ta' xi ħaġa li ma tkunx realtà. U l-players qed jagħtu qalbhom, they are 100% there, il-lob għax inti tittara mhux ir-riżultat biss, għax kultant ir-riżultat ikun kattiv. Imma li l-players qed idawru l-lob, qed jibbildjaw il-logħba li m'għandniex quddiem fejn għandna tlieta nieqsa quddiem fejn mhux qed jiffinixxjaw il-ballun kif għandu jiġi ffinixxjat. Hemmhekk hemm difett iva. Jekk nara dejjem nitkellem mal-coach li ir-riżultat mhux qed jiġi li ma nemminx li mhux se jiġi jiġifieri għax aħna konna nilagħbu bla striker prattikament. Inventajna striker ġdid. Wieħed Malti. L-inġers huma parti mill-logħba, jiġifieri fem il-pożizzjoni ta' kollok 25 f'daqqa. Nistana għanja fil-Premier fejn kien hemm perjodu fejn ħamru kienu binar difiża u kulħadd jaf li bdew fallu riżultati volli nista' nifhem Elix. Is-sitwazzjoni. Għandna din għamel ċerta biex professionals laqqas tifhem wkoll. Jiena naf u Sur Kalja jiena wkoll għadin nitkellmu fuq Pembroke jiena naf il-coach minn Mifsud li huwa ħabib kbir tiegħi, naf kemm huwa coach dedikat. Naf kemm huwa jagħti qalbu u jekk qiegħed ngħid u ġifieri qiegħed ngħid ta' għax insertajt naf ħafna l-coach. Nemmen ukoll li dejjem jagħti ħaltu u saħħtu mal-plejers dejjem jagħmel ħiltu u naħseb illi m'għandux dubju li mhux tortjew ir-riżultati mhux jiġu sa ċertu punt. Le, jiena naf li qed jagħmel xogħol sew. Xi kultant coach ikun dejjem jgħaddi kulħadd jgħaddi minn żmien ħażin. Mhux hu personali qed nitkellem, ir-riżultati tal-logħba. U da għadda minna. Issa naf ċert, il-klab ħajbda jolli wiċċu. Jien qed ngħidlek straight, ma jistax ikun li ma nġibux ir-riżultati. Tinsiex li aħna f'da żmien għadna ma l-iktar players kwotati. Issa ħaniġu kontra dawk il-players li qegħdin fil-punteġġ tagħna, fil-livell tal-punteġġ tagħna. U hekk aħna ħaninsaħħu kważi nofs it-tim, apparti li għandi players tilgħid mill-minors li jiena wkoll naraw kif nagħmlu biex intuhom iċ-ċans biex jidħlu fit-tim. Jien ngħid li r-riżultati ħajġu aktar pożittivi. Mela, sewwa wisq. Kumment minn Andrea u mbagħad niġi għalik Roberto. Tal-Carl United bħalissa għandkom kampjonat naħseb nistgħu ngħidu sodisfaċenti u jidher li għandkom ġlieda tajba biex tippruvaw kif qed inti iġġibu post fil-playoffs. Issa tellaqgħa tajba għal post mal-ewwel erba'. Iva, ekku, aħna ovvjament dejjem nirrispettaw in-nies ta' kontrina, dejjem dejna dak il-mentalità, dejjem nagħtu rispett biżejjed li t-tim l-oppost, dejjem nagħmlu ovvjament l-affarijiet li għandna bżonn, ġifieri issa għandna logħba pereżempju kontra Dingley, qed neħdu ħsieb aħna li bħala tim nippreparaw kemm fiżikament, kemm taktikament għal din il-logħba, nixtiequ ovvjament inżommu it-tieni post għax bħalissa huwa sabiħ għalina li għadin it-tieni post li considering fejn konna s-sena l-oħra, is-season l-għadda vera ma konniex kemm ma kenniex season tajjeb, ovvjament aħna issa ħdimna biex dak nelliminawh, nimxu minnu u nitalmu dejjem minnhom. Ovvjament kellna logħbiet diretti fej ġejna ma' timijiet li qegħdin kwotati daqsna, kwotati ftit iktar minna forsi, kellna rebħ telf, ġifieri dawk huma normali fil-futbol. Aħna dejjem ħanitalmu minnhom, speċjalment mit-telf, għax ovvjament minn dawk aħna ħaniġu aħjar bħala tim. Ovvjament dejjem nimxu logħba b'logħba, dejjem inżommu saqajna mal-art, aħna maħna xejn, ovvjament, sakemm naslu fl-aħħar tal-istaġun. Roberto, l-ewwel kummenti minn naħa tiegħek jekk jogħġbok biex ukoll. Jiena għafimni ovvjament mill-esperjenza tiegħi f'daw il-livelli nifhem id-diffikultajiet li jkollhom il-klabs. Ovvjament ir-riżorsi huma limitati tal-livell.
U bħalma semma Sur Kalleja, meta jkollok ċertu ammont ta' injuries, ovvjament il-klabb iktar ħajħossom. Però forsi mistoqsija li wieħed jista' jsaqsi, mhux ħansaqsija l-Sur Kalleja, ta' ovvjament jistaqsu huma lilhom infushom, però jagħmlu analiżi x'jista' jwassal għal dal-ammont ta' injuries. Jiġifieri speċjalment meta jkollok il-plejers barranin kollha qed isofru minn injuries, forsi daw huwa diffiċli biex jaddattaw ruhom għat-tip ta' training, għal forsi għas-surface li jitrenjaw fuq. Ħana għandna surface ġdid, kombinazzjoni. Imma l-injuries li ġew ma ġewx mill-futbol, sfortunatament. Ġew sibnihom ma' wiċċna u kellna nirreaktjaw għalihom. Imma ħadna il-passi, kellna team manager, Ronnie, he was very, very, very keen, ħassibhom, kellna nagħmlu anka operazzjoni l-isplar fuq wieħed minnhom, li ieħor mar jilgħab fis-sajf il-futbol fuq ir-ramel u kellu problema ġejja mis-sena ta' qabel u kompla kabbarina, ġifieri kien hemm daw it-tip ta' affarijiet ma kellux jaqsam xejn it-training jew kwalità ta' training jew aħna għandna l-art tagħna ġdida, l-għamnija f'July August, ġifieri il-players tagħna qed jitrenjaw in the best conditions li jista' klabb jagħti. Bix-showers għandhom kollox l-atmosfera, l-ambjent ta' klabb on the go, ġifieri għax hemmhekk jidħlu ma' 350 atleta kuljum il-klabb tagħna, diversi attivitajiet, and it's a very, very healthy club u dejjem we try to do that they get the best facilities li l-klabb jista' joffri. Every year we add. Ħalli l-players iħossuhom not just they are part of a team, but part of a club, which is very important, as that makes a difference ukoll fil-logħba. Ekku. Josef, ħansaqsi domanda jillilek issa din id-darba. Mela le? Mela, Rabat Ajax, dis-sena fimni, diżappunt kbir, x'ġara? Ħafna. Ħanejlek mhux ħanoqgħod ngħid ħabbar injuries, ovvjament kulħadd jaf li biex ikollok tmexxi klabb tal-futbol qed ikollok finanzi sodi, aħna m'għandniex dak, sfortunatament m'għandniex dak l-income sa issa, però kellna ftit injuries, però nemmen illi issa suppost ħansaħħu l-iskwadra tagħna u nemmen li ħajbdew jiġu ir-riżultati. Dak x'nemmen jiena. Ovvjament, ma taħseb li għandkom materjal biżżejjed biex forsi tinqaraw minn il-klassifika? Iva, jien għandi fiduċja fil-players, għandi fiduċja fil-coach. Ġifieri nemmen illi r-riżultati ħajduru, ġifieri s'issa konna mingħajr kellna ġiex players neqsin, issa suppost ħajġgħu jitlu minn nhar is-sibt li logħba kontra l-Mellieħa. Għandfejn, ħalli issa ninżlu naqra fl-emikertu u tinsasib naqra fuq il-fatt li hemm sejjaħlu hekk dan il-fenomenu tal-Victoria Hotspurs li milli nista' nifhem jidher li huma spanna iktar mill-kumplament tat-timijiet. Kif qed tara din l-isfida li ġejja minn hawnhekk? Ovvjament aħna narawha bħala sfida normali, huwa tim bħalna, ġifieri 11 player bħalna jkollu fil-pitch, ġifieri il-plejers huma ta' kwalità, tista' tgħid għandhom plejers ta' kwalità ħafna, ġifieri labna kontrihom u rew ċertu plejers kemm għandhom kwalità, aħna provajna kemm stajna, ovvjament il-plejers xi kultant jagħmlu differenza, on the day they were better than us, yes, maybe next time will be better than them. Ovvjament dak huwa l-futbol, jiena nilqaħħom bħala sfida, ġifieri sewwa jagħmlu la jridu jippruvaw jitlu fl-MFA min jien biex inwaqqafhom, aħna dejjem rajnihom bħala opponent ieħor u hekk ħanibqgħu narawhom, jiġifieri jagħmlu x'jagħmlu aħna ħankunu fi triq tagħhom, issa jridu jsibu mod kif jgħaddu minn ġofina. Jekk ma jimpurtax, mela Andri, qed nitkellmu fuq Victoria Hotspurs, l-ewwel net ammirajtek għal mod kif qed titkellem, jiġifieri qed nemmen li għandek il-kuraġġ, nemmen li temmen fit-tim tiegħek. Però ovvjament inti qed iridu jsibu mod kif jgħaddu minn ġofikom sewwa. Issa daw s'issa skurjaw 21 gowl f'6 logħbiet.
naħseb irid ikollhom pjan kalkara biex iwaqfu din Aħna ovvjament, ir-remonta li għaddejjem minna ovvjament meta labna kontrihom provajna strateġija ma ħadmitx għax tlifna tnejn b'xejn, ovvjament tallimna minna. It-timijiet l-oħra jien ma nistax nitkellem kif jaddattaw strateġiji ovvjament kontrihom. Dik hija fidej il-coaches u l-players tagħhom kif jaddattaw il-logħba. Aħna ovvjament ħanaraw l-affarijiet tagħna. Ovvjament huwa tim li tgħid dejjem ħad tipprepara sew iktar minn ħadd ieħor għalih għax it's the team to beat, they say. Imma aħna ovvjament ma narawhomx inqas minna għax fl-istess kampjonat magħna din, ġifieri sal-aħħar mill-aħħar magħna jridu jiġġieldu jekk iridu jitilgħu mat-timijiet l-oħra. Alex, ħalli immorru lura l-MHR1 u xtaqt forsi nħu kemm termin għandek rigward din il-ġlieda illi hemm fin-naħa ta' fuq tal-klassifika żgur mhux forsi inti logħbiet oħra apparti tat-tim tiegħek rajtu forsi tista' tikkummenta nerġgħu nagħtu għatajn il-grafika jidher li hemm 7 timijiet f'4 punti. Għandna l-Birżebbuġa u l-Birkuk 16, Ħalluqa u Ħattar 15, Tajra 14, San Ġwan 13 u Ormi 12. Taqt forsi nħu xi ftit kummenti rigward din il-battalja l-promozzjoni minn naħa tiegħek Alex. U ma nafx Joseph li twiżitni ħaġa. Il-klassifika bħalissa qegħdin ġoġuġin għax la ħaġa l-bidu tal-kampjonat ukoll. Imma hemm ukoll kif qal is-sinjur ieħor, id-depth tat-tim meta inti għandek injuries, għandek replacement għax inti as you go by ikollok 4 red cards mela tiddaħħal plejer tal-istess kwalità minn flok dak il-plejer ħarġlek b'4 red cards, xi tkaċċija ta' żewġ lobiet l-emmulaw. Ġifieri issa wara Jannar jibda joħroġ l-iżvilupp il-fenomenu ta' kemm u b'saħħtu t-tim il-bankina. Jiena dejjem ngħid il-plejers dal-kliem. Meta tkunu fuq il-bank, mhux tqogħdu tparlaw bejnietkom, imma tittaraw inti l-opponent tiegħek. Meta titol inti tagħmel dik id-differenza fit-tim għax il-gows daħlek mhux għax liħor mhux tajjeb biex inti tagħmel differenza. U jekk plejer meta jidħol ma jagħmilx differenza, mela inti għandek bankina batuta. Imma meta plejer, mhux għal-kwalità ta' futbol qed nitkellem għal-kwalità ta' mentalità tal-plejer li jkun fuq il-bankija bliema mod jidħol fil-logħba. Għax mhux kull plejer jidħol b'mod pożittiv ġol logħba meta jkun fuq bankina u dik hija waħda mill-affarijiet li tagħmel differenza kemm ikunu serji il-plejers il-klabb ikollu fuq il-bankina. Mbagħad jidħol għax jiena dejjem ngħid li bejn l-aqwa u l-agħar id-differenza hija minima. Iktar mentali tkun milli kwalità ta' futbol meta qed tilgħab fis-second division speċjalment fis-second division sewwa. Issa jien nemmen li kull plejer can make a difference. Imma kemm hu jrid jagħmilha sa dik id-differenza u dik hija l-mistoqsija li l-klabb se jkollu jiffaċċjaw issa mill-Jannar l-hemm meta jibdew jimorru għal-riżultat li dawk it-3 punti that can make a difference li jiġu mal-ewwel 6 jew jispiċċaw mal-relegation zone. Joseph, int minn ħadd qed tara timijiet li jistgħu jibqgħu għaddejjin sal-aħħar? Naħseb l-iktar timijiet għaddejjin fil-aħħar ġifieri minn naħda fuq nemmen li għalija Birżebbuġa huma l-aħjar tim. Naqbel miegħek hemm. Kemm il-darbiet ta' ġifieri għandhom coach li huwa ħabib tiegħi mill-aqwa, Edward Azzopardi li hija wieħed mill-aqwa coaches u plus ukoll li kulħadd jaf li finanzjarment mar persuna magħhom illi tjiebu ħafna ġifieri, però u barra minn hekk għandhom ukoll players ta' esperjenza u naħseb players li kapaċi jagħmlu d-differenza wkoll. Ġifieri Birżebbuġa qegħdin jiġġieldu ma ta' fuq mingħajr ma serqu xejn, they are at a level. Ġifieri as simple as that ħadd m'għandux jisir xejn. Roberto, għandek xi domanda l-mistednin? That at the stage. Antonello, l-aħħar domanda għas-Sur Kalleja ħanerġa' mmur lura sentejn ilu fl-2022. Pembroke jerbħu l-ewwel diviżjoni b'mod meritat u mbagħad kienu qed irestu għall-Premier. Dakinhar x'ġara? Għax jisom l-affarijiet inbidlu totalment. Ngħidlek aħna kellna pjan ta' investiment u ma seħħx. Biex tilgħab fil-Premier trid budget minimu ta' $500,000. U resquli Taljani
li jien qed nuħu sogru biex għal-glorja qed nissogra inkisser klabb. U d-deċiżjoni li ħadta kontra qalbi għax jien għamilt sena sħiħa noħroġ il-flus biex nitla' Premier. Ġifieri u hawn qalli inti miġnun konti qed sitlobit ġa sitlobit tlajt Premier. Kif issa f'daqqa għamilt jutem bħal dik. Looking back tal-aħħar 3 snin ma jittispeċinix. Għala, għax l-ewwel darba, l-ewwel kampjonat li spiċċajt 130,000 euro bdejn. Mela jiena sa nibda kampjonat li rrid $500,000 u rrid naħallas 130,000. Il-klabb m'għandux introjtu, dak il-kwalità ta' introjtu. Jien ma niflax dak il-kwalità ta' spiża u meta l-investiment ma wasalx, jien kelli nagħmel choice. Jew naqta' bis-sikkina u nagħmel step back u mmur fejn niflaħ noqgħod, jew nagħlaq għajnejja nilgħab bi players ma nħallsuhomx u għabda problemi bħal dawn. U jiena tina dak kollox fuq kollox. Aħna il-klabb tagħna huwa partikolari, tgħidli f'liema sens. Għax aħna klabb ġejjin mill-iżgħar raħal li hawn ġo Malta. Qegħdin 500 familja u forsi tal-ewwel fissa dal-barra niddeħlin. Ġifieri, imma m'hemmx appoġġ għax in-nies jien l-ewwel wieħed jien minn Kaslima, m'iniex minn Pembroke, ġifieri n-nies kollha li jgħixu ġo Pembroke m'għandhom l-ebda relazzjoni lejn Pembroke li fid-dar li qed jgħixu fiha. Maħniex il-Gudja, maħniex Ħalaxa, maħniex il-Belt, maħniex il-Furjana fej meta jibdew ġej riżultat tarhom in-nies jinżlu beħġarhom u jappoġġawhom it-timijiet tagħhom. Aħna meta aħna niftakar tlajt Premier sitlobit qabel ma spiċċa l-kampjonat, seba' bin-nies kelli hemmhekk. Mela jiena mhux qed nagħmlu għal Pembroke da. Il-klabb n-nursery kienet kontrija għala għax it-tfal tagħna baqqas ħallejnilhom ċans jilagħbu fit-tim ħabba l-livell li kien hemm bżonn biex tilgħab fil-Premier. Mela jiena għall-klabb mhux qed nagħmilha. Jien personali kont dieħel ġoħajt finanzjarju qed nitkellem u appoġġ pubbliku biex jissapportjaw il-klabb ma kienx hemm. Mela inti x'tagħmel? Il-common sense jerbaħ. Mhux easy, f'każijiet bħal dawk mhux easy, imma titħadd deċiżjoni li meta jirrajt li l-investiment mhux se jasal. Jew hemm ċans jasal bisħaba sewta fuqu, ħan nitkellmu hekk. U nidħol f'dat ta' taħwit u grifex jiena daħħal mill-aħħar hemmhekk volontarjat ħriġt ħafna flus. Il-facilities li hemm tista' tgħid bażikament ħallasthom jien, u mbagħad immur inkisser kull ma bnejt 26 sena xogħol biex da kollu noħroġ ta' hero biex nikun la Premier. Meta nilgħab Premier nilgħab forsi għax intella tfal ta' Pembroke kif qed intellaw bħalissa dejjem hemm 3, 4, 5 jilagħbu fit-tim li huma mill-minors plus tfal li telgħu mill-minors ukoll u meta jien ikolli tim skwadra kif għandhom il-Melita, kif għandhom il-Pjetà, kif għandhom il-Luxol li jistgħu tajt għandhom ċertu savings għax għandhom nies qed jilgħu bil-qalbhom għall-klabb u ma joħorġux ċertu flus u ċertu finanzi, tajt tilgħab Premier. Jiena llum wara 26 sena il-futbol ma narax biss it-tim li jgħid fil-ground, imma n-nies li għandek f'ħażmin il-gladiators. Aħna qegħdin hemm dik l-arena u jekk jimmustantella n-nies biex jagħmlu l-appoġġ u dak il-griju, dak l-istorbju tal-futbol, jien mhux postihom laqqas. U din hija xi ħaġa daqsxejn kattiva biex taċċetta hija kattiva ħafna, mhux it's not easy, imma il-futbol mhuwiex biss ġo l-ground u barra l-ground. Meta qed ngħid barra l-ground qed ngħid għall-istands. Ma nafx jekk rispondejtek kif xtara. Rispondejtni tajk li kurzita u ammirajtek għad-deċiżjoni li ħadta onestament kelli kurzita kbira biex nara d-deċiżjoni x'kienet dakinhar. Kellha ħafna nkwiet ukoll biex naffetti jkunu ċari, Inti jisek wasalt jisu fejn xtaqtu f'daqqa waħda terġa' tmur lura from stage 1, però Però llum taf x'ngħidlek ejja klabb tiegħi.
Niġi spissem, u naf kemm għandkom organizzat, naf kemm intom hekk u ġifieri. U għajdix preferi dak il-fencing mal-art kollu sadid kif kienet jiġrilna x'wasalna f'dak l-istat konna, għax kolla 14 sena, il-baħar hemmhekk ikissirna. Għajnuna ma tantx konna mill-autoritajiet, għax hemm ħafna kulħadd jitlob ħafna mill-gvernijiet tagħna. Allora għad we cut a line. U meta ħana finanzjarjament nifilħu nitilgħu mis-second dal-first, nitlgħu kol first, ma niddejjaqx għax hemm postna ħana first. Imma it will take us another 2 years, 3 years. U nitla' ta' ġifieri, ċert. Mela, wasalna lejn aħħar battuti ta' l-ewwel parti għal daqstant biex nagħlqu nitlob messaġġ lill-segwaċi tagħna mingħand Andrej u mingħand Alexander ħalli nkun nistgħu ntemmu din il-parti. Andrej? Jien ovvjament l-affarijiet li kelli ngħid, ovvjament qedhom aħna bħala klabb dejjem ħanamlu milli nistgħu biex ovvjament nagħtu dak kollu li nistgħu li kara. Jien ovvjament perswas li aħna flimkien ħanaħdmu biex nġibu dak kollu li ħdimna liħ, għax inna għaddejjin ħanibqgħu għaddejjin, ġifieri aħna nkunu fil-ground, aħna nbagħtu fis-sajf, aħna nagħtu l-ħin minn ħajjitna, il-in mill-familja, mill-partners, mit-tfal pereżempju, biex immorru nitrenjaw, nagħtu kollox li nistgħu. Ġifieri dak kollu għalin qed nagħmluh fl-aħħar mill-aħħar. Nista' ngħid li aħna bħala tim dejjem ħanaħdmu biex dak li ħdimna li qedna ħanaħdmu għalih fil-bidu tal-istaġun ħanwettquh. Sa kambiet or what may naraw fl-aħħar tal-istaġun jekk nkunu xilħaqna dak li ħdimna lih. Andri, l-aħħar domanda. Kalkara. Ħajtilgħu iva jew le u jekk jitilgħu kapaċi jżommu second? Jien ovvjament ħanitkellem bħala lan ta' persuna li ġej minn familja li ġejja mill-Kalkara, jiena ħanagħmel minn kollox biex iva dak li ħdimna lih. U edna li ħanagħmlu, ħannippruvaw nwettquh. Nistax ngħidlek iva jew le dik hija f'idejna issa, aħna qed nippruvaw nagħtu l-prestazzjonijiet fil-ground. Sissa urejna li aħna kapaċi nkunu mal-ewwel erba' u ħanibqgħu nkunu hemm. Nawgura l-Kalkara u lilek l-aqwa tal-istaġun. U nawgura wkoll il-Pembroke u s-Sur Kallejja. Nix l-aħħar messaġġ supporters tiegħek, jekk jogħġbok. Jien għandi fiduċja qawwija. Naf li musta nitilgħu għax issa żiem l-ħaram. Imma naf ċert li meta niġu nqasmu aħna ħaniġu mat-top ta' dak il-tieni section li ħankunu. Ħankunu nibdew nieħdu pjaċir, nilagħbu u nibdew nemmnu li aħna nistgħu nerbħu għax imbagħad beda tidħol dik il-biża li aħna maħniex kapaċi nerbħu għax ma kellniex barranin. Issa dik għaddew minna l-players u bl-għajnuna tal-barranin u l-kwalità ta' players u l-fiduċja li hemm fit-tim nemmen li r-rebħa jibda ġej. Mela, grazzi hemmhekk lil Alex u lil Andrej tal-li domnana l-ewwel parti tal-programm. U magħna 3 minuti ta' waqfa kemm neħdu tat-tilma u mbagħad is-Sur Debrikat u s-Sur Magri għandna naqra fuq x'nitkellmu fuq il-logħba ta' nhar is-Sibt. Imma issa mmorru għal reklami. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd,
F'post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Mela meħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa ħanitkellmu fuq logħba fejn letteralment irrenjat il-monotonija. Joseph Roberto. Qabel ma nibdew nitkellmu ma nfakkarkom bħalissa dejjin żewġ lobbiet li qed intellgħu l-aġġornamenti live. Min irid jitkellem għandna l-fatturità tal-messaġġi waqt il-xandira voldi fil-free, però Joseph Roberto riżultat li kontejli nxomm 3 ijiem, monotonija assoluta, ħanisma' tagħkom imma. Jibda Joseph għax il-Milan kienu home u mbagħad nisimgħu ta' Roberto. Ma tantx għandu ħafna xi nżid, naħseb kienet l-iktar logħba boring sissa. Jiġifieri naħseb kemm Mike Manjan u kemm De Gregorio se setgħu baqgħu id-dar ma tantx kien hemm dawk ix-xut li tgħid lej il-lasti. Jiena ħanejt il-verità ġifieri kulħadd jaf kif titkellem mhux waħed minħabba wara subajja. Il-Juventus kienu qegħdin maġġor tal-plejers neqsin, aħna ġifieri forsi vera ma nafx Tomori, però jiena stennejt ħafna aħjar mit-tim ta' Milan, ġifieri jiena naħseb il-ġixtim jibbeżgħu jattakkaw. U nifhem ġifieri disperazzjoni tal-fans wara l-logħba u hekk jiena naħseb kienet logħba monotona għall-aħħar u naħseb ġifieri li ili ngħidha mill-bidu tal-istaġun naħseb nittama li żmien ta' Paolo Fonseca bħala coach ta' Milan jersaq lejn it-tmiem ġifieri wara nhar is-Sibt rajna li ma kien hemm l-ebda ħaġa mid-ġixtimmijiet ġifieri ovvjament jeżu kulħadd niżel qaldru meta fista il-Milan kellhom rebħa aktar mill-Juventus. Ġifieri m'għandi xejn inżid ħlief kienet tal-mistħija min-naħa tat-tim tiegħi. Roberto. Jiena finni naħseb ovvjament il-Milanisti iktar ħafna żappuntati mill-Juventini u hemm diversi raġunijiet għalfejn. Labu home, kulħadd jaf il-Juventus fl-ma stat kienu ħabba l-injuries li kien hemm. Minix ngħid li nkuntent ġifieri, orajt il-Juventus ħarġu bid-droba u bla telfa, però naħseb li f'ċerti momenti anke l-bidliet li għamel Thiago Motta jiena ma qbilx magħhom. U naħseb meta ra lil Milan dik id-diffikultà
naħseb seta' jirriskja ftit aktar biex forsi jiġi 3 punti. Ovvjament, jekk nitkellmu fuq prestazzjoni, l-Juventus kienu kompatti, ma tawx ċans lil Milan jkunu perikolużi bħalma semma Joseph. Juventus forsi kien hemm xi ċans jew tnej li forsi setgħu ikkonvertew f'goals, però ovvjament innuqqas ta' striker pur inħass. Però naħseb il-pjan tattiku ta' Thiago Motta kien dak li għall-inqas joħroġ bid-draw. Minnaħa l-oħra naħseb il-Milan għandhom għalfejn ikunu diżappuntati bil-wirja li ditaw. Jiena pereżempju ma fehmx il-Fonseca li għandu lill-Abram bil-qiegħda u ma jdaħlux, pereżempju. Konġjalja ngħidlek li tal-età. Jiena dik waħda kieku mill-mistoqsijiet li nsaqsi għalfejn jgħid jirbaħ u ma jdaħħalx striker. Jiġifieri Bes nixuf dan mela tajtni assist Robert, xina fil-fatt kont se nsaqsi lil Joseph għalfejn ma bedix Christian Pulisic per eżempju. Christian Pulisic naħseb Antonello tista' stajt issegwija kien għadu mhux 100% fit wara li kien għadu kemm ġej minn-nazzjonal. Jiġifieri qalu eżatt qabel il-logħba ġifieri. Jiġifieri nemmen li kieku beda Christian Pulisic naħseb Milan kienu jkunu iktar perikolużi, però kif qal tajjeb Roberto l-bieraħ nhar is-sibt Morata forsi jagħmel xogħol jgħin jiddefendu hekk, però fl-attakkant ma kienx jiġifieri 100%, fl-attakk nemmen illa fl-aħħar nofsija Abraham kellu jidħol, jiġifieri naħseb mhux qed ngħidlek li ħajamel xi mirakli jew hekk, però naħseb kien jirnexxielu joħloq naqa' periklu għal Juventus. Infatti tantu għak jekk tagħmlu naqa l-istatistika biex nkomplu nsaħħu l-argument tal-monotonija, il-Milan kull ma kellhom shot on goal wieħed u l-Juventus tnejn. Marx Kembri qed jibatilna kumment li qal Sandro Sabatini, il-ġurnalist ta' Mediaset, fejn qal Juventus labu 4-6-0. Jiġifieri. Ekku ma kienx hemm puntaġġ ma kienx hemm point of reference fl-attakk u deret għax dejjem idawru l-ballu lura. Però naħseb li meta daħal Wea jien kieku meta daħal Wea ma kontx naqla l-Konsejsa u ma kont naqla l-McKennie. U kien jilab striker Wea u naħseb kien jagħmel iktar ħsara milli tefgħu mal-linja. Kif kont tibda Roberto? Le, fimni, jider li Wea sofra xi injury waqt il-warm-up. Jew fil-training session ta' qabel il-logħba. Ma kieku inti kont fuq Thiago Motta. Kif kont tilab? Kif kont tibdija il-formazzjoni? Kont nilab 4-2-3-1, kont naqra l-McKennie u ndaħħal il-Wea striker u Kop Miners jilab waraħ. Jiġifieri ma kienx hemm għażla minn fejn tagħżel. Jiena għalija ħansib punt ieħor, ġifieri laqqas Tobi Fjer Konsejsa u m'għamel xi logħba granché li għadda ġifieri, bażikament Hernandez rebaħlu 90% ta' dwelli kollha. Ġifieri fejn is-soltu naħseb. Ħanajlek Joseph, ma tistax tibbaża il-wirja ta' plejer meta da fejn is-soltu jista' jikrossja lej Vlahovic. F'din logħba dejjem imur lura. Iva, xettejt. Il-Juventus kienu aktar perikolużi min-naħa l-oħra fejn kien hemm Cambiaso li għamel u jidħol fin-nofs, jiġifieri kieku l-ewwel dinna nitkellmu fuq in-nuqqasijiet ta' Pembroke, eċetera, u tadatta players. Jien kieku pereżempju, kieku l-Juventus jiġu fi stat fejn m'għandhom striker, jiena l-Cambiaso nilab striker. Addirittura. Ejja, għalfejn, għax Cambiaso jiċċaqlaq ħafna bla ballun, plejer kapaċi jaqbżu, kapaċi jiffinixxja u naħseb li ikun alternattiva tajba għal dik il-pożizzjoni jew nkella bħala false nine. Jien pereżempju diżappuntat ħafna bil-wirja ta' Kop Miners li da letteralment laqqas jikkontrolla ballun ma beda. Issa tisma' l-kummentatur bida jgħid li forsi hemm problema fil-pitch, ħabba l-ħaxix li taffettwa l-plejers tekniċi, eċetera. Però għadu ħafna l-bot mill-plejer li kien mal-Atalanta. Li fimni jiena onestament naqbel miegħek, però għadu kmieni wis biex tiġġudika ħadha jaf Juston jilgħu jibrilla ġifieri ta'. Le, fimni, ħanejduha kif inhi. Jekk insemmu plejer, żewġ plejers li meta ġew mal-Juventus batew kienu Platini u Zidane. Ħadd jaf x'għamlu m'għamlux, jiġifieri jiena ġast qed ngħid għal din logħba.
Nistenna ħafna iktar minnu ġifieri, plejer tekniku, plejer intelligenti, fin bil-ballun, però ovvjament għadu ma qabadx, għadu lura, kellu l-injuries u għadu lura. M'għandix dubju li once li jaqbad ħajkun asset għal Juventus, però ifimni l-Juventus 4-6-0 labu pratikament. Ġifieri Thiago Motta beda jibbaża fuq forsi inserimenti ta' McKennie li rari seħħew. Jiena McKennie b'kull rispett jiġifieri għalija huwa player average, xejn ta' barra minn hawn, jiġifieri jagħmilek 10 minuti jġennek u 88 minuti tgħid jagħmel fil-ground. Però jiena iktar ma qbilx mal-bidliet li jagħmel imbagħad, jiġifieri però kollox ma kollox minkejja li kien hemm it-team depleted. Innexxielna noħorġu punt minn ġo San Siro fejn fl-aħħar mill-aħħar nfakru li dal-istaġun il-Milan rebħu lill-Inter u rebħu lir-Real Madrid away, jiġifieri li toħroġ minn hemmhekk. U li naħsbu ma stawx Robert li qed iżommu l-Fonseca fuq il-bank bħalissa. Jiena fimni, jiena Fonseca ma naħsibx li ħajkol il-pannettone, dik kienu qalwa fi żmien Sakki li mhux ħajkol il-pannettone, però kien kielu u baqa' jiklu sew. Però naħseb Fonseca ħanejdlek jiena ma nżommx mal-Milan, però nitkellem mod oġġettiv. Jien naħseb li sakemm ikun hemm Ibrahimovic l-administration tal-Milan, l-ebda coach ma jħossu komdu jaħdem hemmhekk. L-image ta' Ibrahimovic dejjem ħad titfa' pressure żejda fuq il-coach. U dik naħseb il-Milan idu jarawha għax Ibrahimovic bl-ego li għandu jitfa' ħafna pressure. U dik jiena ma toġobni assolutament xejn. Però min-naħa l-oħra jiena kont qgħid sorpriż kif il-Milan għażlu l-Fonseca bħala coach minn mill-coaches kollha li kien hemm available. Jiġifieri dik forsi hija froġa oħra li għamel Ibrahimovic biex mill-lideru iddeċieda li jmorru għalih dal-coach. Ma profili bħala Allegri u Sarri disponibbli. ħallih l-Allegri għax Allegri ma nasibx li ħajmorru għalih il-Milan, però Sarri kien hemm Conte. Sarri li preferi Conte li preferi. Kien hemm De Zerbi available, jiġifieri kien hemm. Fil-verità jiena kif ngħidha kif fil-verità nemmen illi jekk irid Fonseca materjal għandu biex jaħdem. Player sem jiġifieri. Però Joseph ngħidlek. Il-Milan neħħew il-Pioli, rajt wara li rabbaħhom il-lig, sempliċement għax ġi perjodu ħażin u forsi ma baqax jilgħab il-lob sabiħ li kienet jilgħab il-Milan, forsi kien hemm xi players li kienu out of form. Però fil-verità il-Milan għamlu 5 passi lura mhux wieħed il-qudiem bil-ħatra ta' Fonseca. Jiġifieri da ma tgħidx neħħejt il-Pioli u mort tal-Guardiola, ġibt coach ħafna aħjar, ġabu coach li fl-opinjoni tiegħi huwa għar minn Pioli. Right? Anka pereżempju il-livell ta' dixxilpina li għandu, pereżempju meta kien hemm Leao u Theo Hernandez ġo Firenze qabdu daw ma marrux mal-bqija tat-tim u kien hemm dik il-biċċa tal-penalties fejn. Mal-Lazio kontra Roma dik kienet. Fejn qabdu ddeċidew li jagħtu huma l-penalties, u rrid meta supposti tihom Pulisic. Dawn huma kollha affarijiet li juru li l-coach m'għandux it-tim, m'għandux hands-on fuq il-players, daw qed jaqbdu jiddeċiedu jiġu jinjoraw dak li jgħid il-coach. Allura hemmhekk turi problema. Kien fortunat li meta kien f'xifel l-irdum rebaħ l-Inter, allura hemmhekk ovvjament jekk kien hemm deċiżjoni kellha tiġi postponed, reġa' għamel l-istess kontra Real Madrid, allura hemmhekk reġa' ġiet postponed, però naħseb ifhimni bniedem li jkun dejjem xifel l-irdum xi darba ħajspiċċa jaqa'. U ma naħsibx li hija l-bot, jiġifieri il-wirja ta' nhar is-Sibt kienet ċempju li dal-coach ma nafx imma jiena fimni. Jien anke ħanedi kollox mhux il-coach il-problema għax kif tim jilgħab ġol Bernabeu u jagħmel wirja bħal dik u mbagħad jiġi home mal-Juventus u l-Juventus nofs it-tim barra u laqqas ta' tixu ġol lasta. Mhuwiex problema ta' coach biss, jiġifieri hija problema tal-players ukoll. Alright? Jiena naħseb il-lider li ma benix dik ir-relazzjoni mal-players kif kellu Pioli u Ancelotti, ġifieri naħseb jiena beda fuq seq ħażina mal-ewwel. Onestament il-Leao prova jitfgħu bankina meta l-iktar li kellu bżonnu. Jiena li hija Leao ġifieri huwa l-pedina kwasi tal-Milan meta jilgħab it-tim kollu jilgħab tajb u tinqalwa Morata u Reinders ukoll. Ġifieri bażikament dan Fonseca kien ġallu hekk mar Roma meta ġġed ma' Dzeko
Ġifieri bħalma kien ġalu sakki meta ġiet ma' Van Basten u mal-Olandiżi. Ġifieri bażikament dan meta inti tiġġieled kważi ma' wieħed mill-aqwa players fit-tim. Ovvjament żmienek ikun wisq qasiru. Mela, semmejna diversi players. Jena t-skoddejtilkom minn qabel ma nixtieq nuri wkoll nuri ftit il-paġelle, il-voti illi tat il-Gazzetta dello Sport players li labu l-logħba bejn Milan u Juventus u hawnhekk ukoll tellajtilkom naqra ta' grafika. Ma nafx hekk Roberto Joseph intomx qed tarawha suppost battilkom il-bieraħ filgħodu. Joseph ħanibda bik. Mela semmejt Morata, Leao, Reinders u Theo Hernandez. Illi skont il-Gazzetta daw kollha għandhom 5, 5.5, 5.5. X'kummenta fuq dan u hekk hemm xi vot milli tat il-Gazzetta li taqbel miegħu jew ma taqbilx miegħu. Mela, Leao u Reinders naħseb ħaqhom 6. Naħseb kienu ħafna aħjar minn kif qed tneġġi l-Gazzetta dello Sport. Loftus Cheek onestament ħaqqu l-istess daqs ta' Emerson Royal 4.5. U naħseb Theo Hernandez nemmel li 6 u naħseb Musa 6 wkoll. Naħseb Musa xogħol għamlu Theo Hernandez ukoll li hemm fid-difiża u għamel. Ġifieri ma naqbel xejn kważi ma laqgħet il-Gazzetta ħlief fuq Loftus Cheek u Emerson Royal. Emerson Royal li dwella ma jildis telefon kollha. Ġifieri jiena lija żball kbir li għamlet is-soċjetà kienet illi l-Juventus il-kallulu tagħhom platt tad-deb. As simple as that mejda ġifieri. Roberto, minna ħala Juventus, għanna 5 ta' Cup Miners, għanna 7 ta' Turam illi għalija l-aploba tajba, jiena personali ma naqbilx ma' 6 ta' Gatti għax naħseb kien ħaqqu anki 6.5. Ħanisma naqra tiegħek fuq daw il-voti. Jien ara, Cup Miners naqbel kien l-ar player minn tal-Juventus. Naħseb bħala difiża kollha labu tajjeb, speċjalment Kalulu. Naħseb dik huwa żball ieħor enormi li għamlu l-Milan għax dal-plejer sissa qed juri li qed ikun blata fuq wara ġifieri meta kien hemm u Bremer naħseb il-Juventus kellhom waħda mill-aqwa koppji ċentrali li fl-Ewropa. Gatti kien tajjeb ukoll, kien dixxiplinat. Jiena naħseb li anka Thuram u Locatelli kienu tajbin. Ġifieri Locatelli għamel ħafna dirty work, jiena Locatelli plejer li nikkritika ħafna. Però naħseb taħt Thiago Motta sab dimensjoni ġdida għalkemm jien fl-opinjoni tiegħi mhuwiex dak il-plejer li jibni. Hemm huwa plejer li jilgħab box to box. Sissa jidher li fid-pożizzjoni qed ikun tajjeb difensivament, qed jaqra l-logħba, jirkupra ħafna bl-għalen, manka d-distribution tiegħu hija aħjar, jiġifieri naħseb li kellu logħba tajba ħafna. Thuram bil-mod il-mod beda ġej għal-livell li kien jilgħab ma' fi Franza, anka l-istatura tiegħu tgħin jiġifieri jirbaħ ħafna duelli 50-50 juża s-saħħa li għandu. Forsi votat plejer tal-logħba. Eżatt, forsi irid jimprovja aktar fil-finishing. Naħseb hekk jirnexxielu jimprovja aktar fil-finishing, kapaċi jkun plejer tal-livell ogħla. Però hekk imbagħad ħansaqsi mistoqsija forsi għad-diskussjoni. Kemm kien jiswa kieku Rabiot baqa' mal-Juventus? Plejer li kien jiskurja mhux b'mod regolari, ma kien jiskurja rajnieh ma' Franza skurja 2 goals kontra l-Italja u naħseb li speċjalment fis-sitwazzjoni li kienu biha l-Juventus nhar is-Sibt, naħseb li kieku kien Rabiot kien fit-tim tal-Juventus kien ikun arma li Thiago Motta seta' juża. Ovvjament issa qed jilgħab mal-Marseille u m'għadux plejer tal-Juventus. Jiena stennejt aktar mbagħad ovvjament min Konsejsa u min Yildiz, però naħseb daw iż-żewġ plejers kellhom ħafna tasks difensivi x'jagħmlu biex jgħinu lil fullbacks speċjalment Konsejsa biex jagħmel double marking ħabba lew mal-linja u
Teo Hernandez, ġifiri ma nistax nagħti tort li forsi kellu prestazzjoni mhux daqstant inċisiva bħalma jkollu s-soltu, però kien iktar iffukat fuq l-aspett difensiv. Yildiz ovvjament huwa s'issa mhux dak il-Del Piero bħalma ħafna pinġew, kollu momenti tajbin, kollu momenti fejn jisparixxi mill-logħba u dik hemmhekk turik li l-plejer mhuwiex dak il-fuori klasse kif isejħulu t-Taljani bħalma kien Del Piero fl-età tiegħu, jiġifieri fadallu ħafna x'jaqdef biex jilħaq dak il-livell biex ma niftehemx ħażin huwa plejer tekniku ħafna, plejer li mhix xejn jista' joħloqlok gowl, però jrid ikun aktar konsistenti. Dik hija l-differenza li turi plejer x'livell li jista' jilħaq. U naħseb Yildiz s'issa mhux qed juri dak il-livell ta' konsistenza li jurew plejers bħal Baggio, bħal Del Piero, bħal Totti f'dik l-età. Kontra l-Inter salva l-komput Roberto Tamma, ġifieri. Right, ma ħanajdlek Joseph. Imbagħad hemm differenza. Plejer minn dawk li nsejħulu aħna top ikun tajjeb mill-bidu. Dik mill-għabja rekku. Right, mhux għax jidħol l-aħħar 20 minuta u jsalvalek il-logħba. Dibħal ġilla qalu li Reinders huwa Seedorf fil-ġdid, mentri. Ħanajdlek plejer li kien jagħmel hekk mal-Milan kien pereżempju Massaro. Jew Simone. Li daħlu l-aħħar 20 minuta sakki u kappello, bum bum u jiskurja. Ma tissiex li huwa top plejer. Le għadu skur mhux hekk. Plejer tajjeb jibda mill-bidu u ovvjament irrebħek il-logħba bħalma kien jgħin niftakar il-Baggio ġieli dribilja timsieħ. Bħalma kien Kaka eżempju. Kaka, ma ġifieri dawk it-tip ta' plejers, jiena dawk it-tip ta' plejers li ġejluk tħobb il-logħba tal-futbol. Fortunatament illum naqsu ħafna. Rajt ġifieri ma dakx tara plejers Baggio, Del Piero, jiena ovvjament l-idolu tiegħi huwa Baggio, ġifieri tara ċertu gows tibqa' mbellaħ. Kulħadd isemmih. Kien jirnexxielu jiskurjhom da. Però onestament Roberto llum rajt l-unika Juventi naħseb tista' tqajt minn ewwel Juventi li jiddispjaċut li Rabiot m'għadux mal-Juventus. Onestament qed ngħidlek. Ngħidlek jiena onestament, jiġifieri jien Rabiot dejjem tal-performances tiegħu, rajt kien jiġi kritikat naħseb inġustament, naħseb il-fatt li anka nbidlu l-coaches kemm damu hemmhekk dik affettwatu wkoll. U naħseb il-Juventus, kemm dam mal-Juventus ma rnexxilhomx jieħdu l-aħjar minnu. Għax Rabiot huwa plejer li għandu l-inserimenti, kapaċi jiskurja, ġifieri plejer b'saħħtu, però ovvjament Rabiot għandu problema li hija ommu. Hija l-aġent, u tant kemm hija problema li spiċċa da fil-li sejr ma' Real Madrid u fil-li spiċċa jilgħab ġo ma' Marseille li hemm mhux baħar jaqsam imma oċean. Ġifieri però jiena naħseb li kieku Rabiot għadu mal-Juventus pereżempju kont nippreferi nżomm lilu billi nżomm il-McKennie. Għax il-konsistenza ta' Rabiot kienet ħafna iktar milli hija ta' McKennie. Fin-nofs blata kienu. Anka Franza leb tajjeb għan-nazzjonal. Immaġina jkollok lilu u l-Turam pereżempju. Turam għalija jiena li Turam ġifieri dejjem plejer li ġobni sa mill-bidunet ġifieri anke l-grinta tiegħu s-saħħa tiegħu u naħseb Turam naħseb mhux ħanilek li huwa aħjar minnu għax pożizzjoni differenti, però naħseb huwa team player iktar minnu naħseb Turam. Turam dejjem li jaħdem tajjeb mat-tim u hekk. Ifhimni ħanajdlek jiena Turam Marcus Turam tal-Inter evolva ħafna kemm ilu Manzaghi. Jiġifieri kważi sar jibrilla aktar minn Lautaro Martinez. Dis-sena żgur. Antonello jista' jgħid aħjar minni, però jiena li kieku kelli nixxi plejer minnhom it-tnejn il-Turam nixxi mhux il-Lautaro Martinez. Dis-sena iva. Waħdu jżommlok difiża on the alert. Bl-istatura tiegħu bis-saħħa bil-veloċità. Ġifieri naħseb evolva ħafna kemm ilu mal-Inter. Tkun xi ħaġa sabiħa kieku xi darba ovvjament jilagħbu flimkien l-aħwa Turam u jilbsu flokka abjad u iswed ħalli missu ikun iktar kuntent. Ġifieri nittamaw li xi darba ta' finti jispiċċalu l-kuntratt u ġuntu li jagħmel kif għamel Marotta u jieħdu b'xejn, ġifieri jista' jiġi qudiemu. Mela, partiċċajt. Kont insaqsi ħaġa, iva naturalment saħħant Mark Xkembri fej kompla mal-arkitekт Roberto.
Soffra injury li tal-fitu Euro 2024. Ma kienx jitkellem mal-Atalanta dan biex ġimana reġa' weġġa' qussim saħansitra lab bid-deni. Fil-paċenzja għax nemmen li xorta qegħdin aħjar minn senilu. U jekk inkomplu nibnu minn dan it-tim ċert illi nerġgħu nirritornaw fejn xirqilna. Jina ħanidlek, jina tal-inqas dis-sena qed naraw ball possession, qed naraw konfidenza bil-ballun, qed naraw ċertu movimenti, ġifieri naħseb li jedin aħjar mis-sena l-oħra, però xorta waħda naħseb li għatem ħafna xogħol xi jsir, works in progress bħalissa. Naħseb li l-istaġun li ġej Juventus mhux ħajkollhom il-Vlahovic quddiem. Ġifieri naħseb Vlahovic da l-aħħar staġun tiegħu mal-Juventus kemm minħabba l-kuntratt u kemm minħabba l-paroli li qed jgħid wara l-lagħab mas-Serbja x'għandu inqas tasks difensivi allura aktar ikun brillanti meta jiġi biex jattakka, ġifieri naħseb issa hemm ħafna affarijiet għaddejjin. Però kollox ma kollox ħanejdilkom tim irid iż-żmien. Irid iż-żmien biex jaqgħad, irid iż-żmien biex jidra xulxin, irid iż-żmien biex jidra l-filosofija tal-coach. Ġifieri jiena naħseb li dis-sena hija year zero għal-Juventus u għal-Thiago Motta u hopefully l-istaġun li jmiss inkunu nistgħu naraw Juventus aħjar, Juventus aktar deċiżivi quddiem u Juventus li jistgħu jisfidaw bis-serjetà għar-rett tal-kampjonat. Jiena dis-sena it-target tiegħi personali l-inqas huwa dak li nispiċċaw mal-ewwel erba' li ħadd tkun diffiċli għax ovvjament hemm Fiorentina, hemm Lazio, hemm Atalanta li apparti li qed jirbħu qed jilagħbu futbol pożittiv ħafna. Jida lija Roberto jekk ma jistax tibrika lija kemm relativijiet għalija bħalissa l-Atalanta u mal-aħjar tim u għandhom coach ma nafx jekk taqbix mih inti coach Roberto taf, għandhom coach li jekk plejer tiegħu mhix xejn kapaċi joħroġ it-tajjeb tiegħu jġibu brillanti. Jiena ħankun onesti ġifieri jien meta tkeċċa Sarri jiena l-Gasperini xtaqt bħala coach. Ġifieri player coach li jilgħab bit-tfal, coach li ma jilabx bl-ismijiet, coach li anzi jiżviluppalek l-ismijiet, jiġifieri jiena lilu xtaqt. Però ovvjament naħseb id-dell li ikraħ li tiġormi u meta mar mal-Inter dik forsi tbeżza xi ftit lill-klabs il-kbar li jingaġġawh. Però ma ngħidx l-Atalanta biss, jiġifieri il-Fiorentina issorprendewni bil-kbir, il-Lazio issorprendewni bil-kbir, ma nafx kemm ħajbqgħu għaddejjin dil-forma ħankun onest, però huma timijiet li s'issa ġabu l-punti qegħdin meta quddiem u ovvjament ma tistax tarmihom. Ġifieri tista' talbel ħadd għalija. jiena fimni ovvjament pereżempju jekk nitkellmu fuq futbol Taljan naħseb hemm diżappunt enormi illum Karl mhux qiegħed magħna biex nitkellmu fuq ir-Roma pereżempju, ġifieri taħwit fl-amministrazzjoni, coaches jitkeċċew, players taħwit u literalment daw darba ġralhom hekk meta kienu ħattru lil-Prandelli u mbagħad kellu jirriżenja il-mara kienet marditlu, mbagħad għamlu l-voler, u mbagħad ġabu l-Del Neri, u mbagħad għamlu lil u għet l-experience taħħom, ma sejġi, nistax niftakar. Pero naħseb li bilaħ ma għadix prestazzjoni ħażina bidna ħadd tib ta' roba laqqas ġifieri, jida li kienet logħba ta' dro. Mela, qabel ma nitkellmu fuq Napoli Roma, x'wasalna biex imorru għal reklami. Roberto, l-aħħar kumment qabel ma tħallina lejla fil-qosor Aston Villa Juventus, x'qed tistenna mill-logħba tat-tim tiegħek nhar l-erba'? Ifhimni at this stage kif qegħdin issa anke McKennie hemm dubjuż. Ovvjament bidro nkun soddisfatt. Ġifieri at this stage ma nistgħux nipretendu mirakli. Sewa wisq, mela, Roberto, nirringrazzjawk tal-intervent tiegħek għallum, narawk il-ġimgħa d-dieħla, Joseph se jibqa' magħna, intom se tibqgħu magħna wkoll il għaliex wara din il-waqfa ta' riklami ser jidħol Karl Pajnis minn flok Roberto u mbagħad se nitkellmu naqa' fuq diversi temi fosthom futbol lokali, futbol Ingliż u mbagħad nitkellmu naqra wkoll fuq Napoli Roma. Ma issa break qasir ta' riklami u nerġgħu nitlu lura iżjed tard.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Nil-valur għat-tielet parti tal-programm botta u risposta fejn issa sejn niftħuna fuq diversi temi li għandna fil-kampjonati l-oħra. Ingħaqad magħna Karl Parnis, Karl għanet insallimlek. Buonasera. Joseph ukoll ikompli magħna għall-programm u bħalissa maddejjin żewġ probiet mill-Ingilterra, Newcastle xejn, West Ham wieħed u mill-Ferja Venezia xejn Lecce xejn. Ovvjament jekk jinbidel l-iskor se ntelgħu grafika bl-informazzjoni kollha relatata. Mela, sinjuri, ħanibdew nitkellmu fuq il-Premier League Ingliż u nagħtu naqra ħarsa lejn ir-riżultati li kellna uħud minn dawn ir-riżultati letteralment importanti. Mela, Arsenal 3, Nottingham Forest xejn, Aston Villa 2, Crystal Palace 2, Bournemouth 1, Brighton 2, Everton xejn, Brentford xejn, Fulham 1, Wolves 4, Ipswich Town 1, Manchester United 1, Leicester City 1, Chelsea 2, Manchester City xejn, Tottenham 4, Southampton 2, Liverpool 3. Klassifika attwali fl-Ingilterra hija dina l-klassifika qabel ma bdiet il-logħba Newcastle West Ham qed ngħidu. Liverpool 31, City 23, Chelsea Arsenal Brighton 22, Tottenham Forest u Aston Villa 19, Newcastle u Fulham 18, Brentford 17, Manchester United 16, Bournemouth 15, West Ham 12, Everton 11, Leicester 10, Wolves u Ipswich 9, Crystal Palace u Southampton 8 u inevitabbli mhux ser ikun l-ewwel argument li se nitkellmu fuqu l-umiljazzjoni li Manchester United sofrew għad-danni ta' Tottenham fl-Etihad.
Manchester City għaltu dallu naħseb. Manchester City, proset. L-ewwel darba li Pep Guardiola tilef 5 logħbiet infila, in-nuqqas ta' Rodri li jidher li qed jinħass. Kummenti tagħkom fuq din logħba, Karl, ħanibda bik. Mbagħad naraw x'għandu xi Joseph. Mela, li nestare fatt sewa u li tim kollu stilel bħal Mus City kifet preċiżament inti qed iħoss mhux ftit imma ħafna lil Rodri. U dejja għalija biċ-ċankwiet, meta nkun coach, għalija biċ-ċankwiet. U mhux biċ-ċankwiet żgħira. Minħabba l-fatt li anqas nipretendi, anqas nistenna li tim bħal dak ikun daqshekk dipendenti minn plejer wieħed. Għax kif nafu, il-futbol huwa xi ħaġa tal-kollettiv. Il-futbol mhux tal-wieħed, imma tal-aħna. U jiena li jew missaqbad daqsxi jaħok rasu Guardiola. All right. Għajja jerbaħ. Liverpool in the meantime qed jiġi kollox sew. Ma Elħil il-Liverpool. Is-City hu qatt ma rajnihom f'dal-istat 5,000 fit infila taf x'inti tgħid. Tabla kliem fil-qasa x'ma tikkummenta. Ħlief li ma tippretendix minnhom. Tim bħal dak suppost jgħid għagwerrit iktar u inqas dipendenti fuq plejer wieħed. Semmek nista' nażarjen għax il-Piotra ma nafx ngħid hemm minni. U hemm ir-riskju illi jekk nhar il-ħadd Joseph Liverpool jelbu lil Manchester City f'Anfield, id-distak jitla l-11 punt. Araħ, ħadajlek waħda l-ewwel qed naqber balla qal Karl illi naħseb tim bħas-City b'dawk ir-riżorsi jidher illi Rodrigo kien il-pedila. Però qabel ma wieġeb id-domanda li qed titjagħtu dallu tinsiex li City għandhom każ gravi iktar qudiemhom minn dik. F'Jannar ma jistgħux jinvestu għalissa ħabba li f'Marzu ħajnqatalhom il-każ tal-UEFA tal-Financial Fair Play, ġifieri dak huwa każ ieħor. Issa barra minn hekk jien għalija jiena Karl qal il-Liverpool qed jiġew kollox tajjeb. Jiena forsi ħan irranġalu ftit diskorsu. L-ewwel nett Karl kemm isabiħa Christmas tree. Irranġalu ftit diskorsu. Imma għadni mhux lesta li tiwaħli la persjana. All right. Bella, jiena naħseb hemm. Il-mara dik u laqqasu xogħol il-mara sponsorjata u mluwinna. Eżatt. Jiena naħseb. Thank you. Jiena naħseb Carlos Liverpool biex tiġi kollox tajjeb, naħseb qegħdin jagħmlu kollox tajjeb, sabu coach illi kif kemm il-darba qiegħda kompla jibni fuq dak il ħalla ta' qablu, ġifieri it-tajjeb kompla isaħħu. Jekk kif temt li forsi qed li Liverpool hemm l-element ta' fortuna. Jileb Minix nirreferi għalhekk imma qisu hemm nisġa, sorry ta' affarijiet li da ma qed jiġu sew. Ekku. Quali ċerti hekk. Gidalija il-Liverpool qegħdin kif kienu l-Inter is-sena l-oħra. Il-kampjonat Ingliż għalija jitilfuh jistgħu. Kif ġiet issa. Ġifieri għandhom u naħseb is-City wkoll żbaljaw li l-Guardiola ġeddew il-kuntatt b'sentejn oħra. Imma żbaljala. Għaliex Karl jekk inti taf orrajt meġġalek Rodri però r-riżultati mhux taf xettejt f'5 logħbiet taqla 14 gowl ta' mal-Manchester City li sentejn ilu kienu ċ-Champions tal-Ewropa, issa l-oħra kienu rebħu l-lig, rebħu tazza kull sena, ara naqaf. Xejnu l-kbir li għamel Guardiola. X'inhu? Fuq ftit events xejnu li għamel Guardiola fimni. Però Karl jiena nemmen illi kuljera fija tmiem. U jiena naħseb li l-era ta' Guardiola qed tasal fit-tmiema. Issa forsi fjera weġġalu Rodri, però jiena nistenna li coach bħal Guardiola li rabaħ dawk l-uri kollha li għadu b'dik l-esperjenza kollha li għabes li jiddomina għalka fl-Ewropa, nemmen li kapaċi jsib soluzzjoni għall-inġeri ta' Rodrigo mhux hekk? Għal sinjal lajk ċuħta, forsi fawissu li ġejna raħruma.
Fibli ma naħsibx li Kulħadd ma jixtieq naħ- naħseb il-Gwadjola fit-tim. kulħadd jixtieq, però ma naħsibx li fl-Italja hemm tim li jaffordja l-budget tiegħu. Naħseb jien. Ma nafx, ħanejlek, kellek tot tanalizza dis-sena. Sorry, taqbad u tħaltek. Mek ma nħobb xejn f'daw l-interventi nħobb pjaċir li nkunu isna qegħdin. Nilħqu l-iskop li isna qed nitkellmu fuq mejda, jien meta ġejta f'viċina ta' Antonello dejjem kelli daħsib hekk li hawnhekk inkunu isna qed nitkellmu fuq mejda tal-każin hekk l-antika. Nisħajjen li pereżempju tiftakru Antonello l-każin tal-Hibs. Għandi għadejja. Ek, dal-programm ifakkarna ħafnek fit-tfulidi, konna nkunu każin tal-Hibs, kulħadd jitkellem fuq l-logħba u daqqa tat-Taljani, daqqa tal-Ingliżi hekk. Għandu dik ix-xeħt hekk. Something homey, hekk. U vera għalhekk nieħu pjaċir ħafna li nintervjeni u nirringrazzja lill-Antonello ta' din l-opportunità. Ifmuni, jara, ir-Roma kellek tgħid is-sena. Nefqu 100 miljun ta' dal-Amerikan li jem, l-uniku problema li għandu li ma finx il-futbol. Dak kollox. Fibli, Għaxlu temmu s-sot, għadu kif xtara l-Everton u koll. Fibli, jena lija l-ebda Amerika ma jifem fil-futbol. Daqskab jifem fil-futbol bil-rispekt kollu ġeri kardinali tal-Milan. Mela biex qed insemmu di, mela tal-Liverpool biddu fut rispett. Id-diriġenza mhux Pulcinelli, għadhom ma ġeddulux il-kuntratt. Il-Salaħ? Il-Salaħ. Bala, dik Fil-fatt oħra. il-berħ għala wara l-logħba. Ejja, għala Eżatt, ħanajta għal wara l-loba għal ma nafx li raġuni li ħadma f'veċin għal biex ġeddet il-kuntratt. Senja, ċarli Salaħ irrid jibqa' Enfield. Salaħ ilu wkoll il-birat skurja tnej fir-rebħ ta' 3-2. Jekk irid jerġa' lura, imur ta' nieħdu fuq spaltin mill-Ingilterra sal-Italja jew bekk. Parti mid-dieta tkun ħanibda f'Jannar. Min ma jridux il-Salaħ, tifhem fit-tim tiegħu biss, għaliex il-ħnativi warajna għandna ħafna nitkellmu oħra Ruben Amorim jiddebutta bid-draw Ipswich Town Joseph li fil-fema tiegħi naħseb Ipswich kien ħaqqhom xi ħaġa aktar minna lil-logħba. Il-loba sekwejta Ipswich labu aħjar, ġifieri jiena għalija kien. Irridu ringrazzjaw il-Lonana. Eżatt, ġifieri ġab ġis-sejf tajjeb jiena għalija kien hemm ħafna forsi entużjażmu li ġeru per Amorim, nemmedu wkoll li Liverpool kienu għalih qabel ma konfermaw il-Arne Slot, però jiena qed ta' mid-dejjeb jekk jaħsbu illi Amorim ħajamel miraklu din is-sena, għalija din is-sena it-target jew għandu jkun li jidħol f'kompetizzjoni tal-Ewropa, mhux Champions League ta'. Però jiena li għandha target dan irid jibda Ruben Amorim, iridu naraw xi sarraf meta jibda l-istaġun 2025-2026. Hemmhekk tittara xi sarraf biss. Jiena li mhux ħajamel miraklu jista' jkun illi forsi iġib nara għara pożittiva b'ċertu rebħiet. Ġifieri rajna eżempju l-biraħ Rashford reġa' daħal skurja. Jiena li dik l-unika ħaġa pożittiva li kien bil-Manchester United tibqija xejn. Mela, tajjeb wis mill-Ingilterra naqbdu l-ajruplan 3 sigħat u nofs kollox u ninżlu Malta. Fil-ġimgħa bdiet l-ewwel fażi, it-tieni fażi tal-ewwel tal-opening season tal-kampjonat 60 Malta Premier naraw naqra riżultati. Birkirkara xejn Ħamrun 2, Florjana 1 Mosta xejn, dawn huma tat-top 6. Slima Wanderers 3 Hibernians 1 klassifika. Birkirkara 26, anzi 28, Florjana 26, Slima Wanderers 25, Hibernians 21, Ħamrun Spartan 17 u Mosta 16. Min-naħa l-oħra il-bottom 6 Gżira United 2 Zabbar St. Patrick 1, Marsa Xor 3 Balzan 1, Melita xejn Xar 3, Klassifika United, Gżira United 17 u Marsa Xloq 15, Melita 12, Raxxalajn 10, Balzan 9 u Zabbar St. Patrick 4. Żewġ lobiet li nixtieq nittratta huma il-lobiet Birkirkara Ħamrun u Slima Wanderers Hibernians. Kajn nistgħu nibdew naqra fuq il-logħba tal-aħħar. Slima Wanderers li rebħu mod meritat. Għafimni, nar is-sibt Marti Ground. Il-Hibs jiddispjaċini tim tal-oratorju jilab aħjar minnhom. Ballum idumu jdawruh, ċerti plejers laqqas temmen li daw plejers ta' Premier, plejer waħdu kienna number 4 mal-linja, jekk mhix se żball. Wieħed ta' plejer ta' Karna John School. Breakfast ħa.
U mhux breakfast minn daw li tmur tieħu ġokasinta tat-titotla. Buffet breakfast kellu, qattaħ pass. Jien ngħidlek il-ħibs terħu rasom Silas il-plejer il-kustjoni. ma fimni. Nejda l-beneficju tal-kronaka jiena. Meta kont żgħir kon nafhom bl-amment, missa tant għandi ismijiet ġew moħħi, to tell you the truth, li anke l-aħħar ftit jiem li kont tal-lim, jekk it-tfal ma kinux jilbsu l-teg, isimhom, wieħed mid-difetti tiegħi u l-ismijiet hopeless. Ovvjament jiena kun nista' nippreċiża. Joseph. Mela. Tara Rukasa kienet, kemm inkompli dal-punt. Yes. Tara Rukasa tara plejers voljati, issemmit xi ħaġa li ifimni ma tantx tagħmel pjaċira supporters, jiġifieri imma jien nemmen l-impenn għandu jkun dejjem imma mbagħad ifimni. Inti kull ċirkostanza jekk vera tħobb l-arma, jekk vera tħobb il-flok u jekk vera inti professjonali, biss irridu naraw li dawn ikunu komdi u hekk mhux ikunu f'sitwazzjoni li Mardu nisaw li hemm post fl-Ewropa fin-nofs ukoll. Voldiri. Joseph, bil-kara Hamrun, l-Spartans jirbħu t-tini loba konsekuttiva, l-Stripes jitilfu t-tini loba konsekuttiva. Bella, Altodello, għalaq taħħa fil-qosor ħafna, l-ewwel qed jiraw Karl bil-taf ħaġa illi ħadd ma jista' jaqta' l-ħabru barra bil-kampjonat. Vera Karl? 200%. Illa ngħidu għasbidni. Però kienu għajjen il-ħamrun jieħdu għallik. jiena bħalek ngħid, però Biex waqqaħħom għadċajt. Rajt, fibli, pero Altodello, għadajt il-verita, ġifiri, jiena bort nara Birkirkara u Furjana. Birkirkara rajt il-ma kudux Birkirkara li rajna tul is-season kontra Furjana, għallu xkien rajt il-riżultat versus Ħabru Spartans ta' tejb xej, wara dik il-prestazzjoni rajt kontra Furjana ma kont sorpriż xej bil-riżultat. Minnaħa l-oħra. Intix taħseb Antonello? Jiena x'naħseb? Jiena għalissa ħanibqa' naqra kif jgħidu l-Ingliżi sitting on defense. Jiġifieri, ħalli naraw naqra kif se jiżviluppa dal-aħħar parti tal-kampjonat. Għax f'jannar imbagħad ma ninsewx illi għandna staġun kompletament differenti. Jiena issa ħanistenna nagħmel reviżjoni. Jiena ma nemmen li ġo qara. Tiftakru darba kellna għed sinjur tal-ħamrun fil-programm kemm ilu. Viktor, kassar xi 3 ġimgħat ilu nsellmulu minn hawnhekk. Nsellem l ukoll. U da tal-impressjoni jien tiftakar bdejt insaqsih iżek tittejt xi ħaġa bdejt isni nċitaħ. U ħassejt biex irid jgħid. U mhux se ngħidlek daruħ tax hawnhekk qatt ma jdur il-ħadd imma bdejna nitkellmu ma kien hemm daqsxejn ġiex frustrati. Imma kif beda jitkellem dak ir-raġel, ifimni, mhux għax hu oratur, u mhux għax wieħed li nimpressjona ruħ, imma hemm element il-ħamrun li jridu juru vera xi jsarfu. U ngħidlek jien għalkemm ma qablux kif jiġi forsi l-kampjonat u fjuva, u kif għal dak l-istess raġel għal li sarek biex jirrallentaw il-ħamrun. Nemmen li mit-ċilindru, tiftakru meta konna għazan konna l-kartuns joħorġu mit-ċilindru dak il-ferek, għandi, knowing Joseph Portelli kif inhu, bħala bnidem kif taqbdu tgħid. Li ħoj jinqiegħataw, ngħid li xi ħaġa tiġri. Però Karl. Biex tiġi qed jidher pencil. Eżatt, dik waħda, però Karl, hemm bajdut ukoll li Joseph Porter li jidher li ħajteb dal-waqt l-avventura tiegħu ma' Ħabru Spartans, ġifieri dawn l-għajdut, ġifieri. Jiena nisimgħu għad ix-xija. Ġifieri, s'issa ta' ma waslitx, però jiena nemmen illi. Imma x'ħaj jagħmel imbagħad tgħidli? Jista' jkun li jingħaqad ma' klabb ieħor li semmejt il-belt, jista' jkun li jingħaqad ma' ħabib tiegħu li fil-passat kienu wkoll fuq is-siġġiet parlamentari, ġifieri jiena sehem ħaret u kulħadd jaffir tasal. Ġifieri. Mela, fejn għax jien sal-belt wasalt. Jiena dik waħda mill-għajdut. Isma' hemm ukoll għajdut illi ħajmur b'għandha dur ħajjagħmel l-istess kif għamlu Victoria Hospers u jdaħħalhom ukoll fil-Premier Malti, ġifieri dik l-għajt hemmhekk qiegħda wkoll.
Eżattament, dik irridu nistennew naraw, mela x'qed qed jiġri warajna. Serje A, bħalissa d-dejja l-logħba bej Venezia u Lecce ma naraw naqgħu wkoll x'ġara fl-Italja fit-tmiem il-ġimgħa fejn fost l-oħrajn għandna il-klassifika Napoli 29, Atalanta Fiorentina Intero Lazio 28, hawn għandna il-grafika wkoll Sertina naqra daqqatit biex naraw il-klassifika. Juve 25, Milan 19, Bologna 18, Udinese 17, Empoli 16, Torino 15, Roma 13, Parma u Verona 12, Cagliari u Genova 11, Como 10, Lecce u Monza 9, Venezia 8, ovvjament klassifika qabel ma bdiet il-logħba tal-lejla u fost l-oħrajn ser żewġ temi oħra mis-serje A kienu Napoli-Roma fejn rajna lil Napoli jiksbu rebħa minima imma kontroversjali u min-naħa l-oħra Inter ippassiġġaw tista' tgħid ġewwa Verona. Karl, Napoli-Roma. Jien nemmen ħafna, ġeneralment, fl-intenzjoni tal-ħaġa, tgħidu li biex jireġ. Sfortunatament ikollok intenzjoni retta, intenzjoni tajba u l-outcome jiġi ħażin. Nemmen li Roma ma' Napli u x'inhu ma' Napli u ma' x'inhu ma' bħalissa għandhom iċ-ċavetta tal-penthouse u ma' x'inhu ma' għandhom coach b'mentalità rebbieħa u ma' x'inhu ma' għandhom coach proven li da meta ma jkollux tazzi Ewropej u jkollu tim tajjeb jiġri u ma' tim ħżiena mhumiex kellhom bniedem li qed ikissrhom l-ispoljatorju għalkemm kien tajjeb ħafna tajru l rasu hemm bniedem qed imexxi ta' gwerrir elementi hemm l-innesti li saru bħal tal-McTominay azzekkat li Roma morna u tlifna ma' Napli b'gow li ġi minn żball fid-diviża għalija aċċettabbli tgħidli mela inti tilab biex titlef. Meta tqis daw xemm in-naħa l-oħra u l-abnewej. Jiena dik nemmen ħafna postijiet bħal Maradona. Jiġifieri meta ngħid Maradona għall-ground qed nirreferi. L-Olimpico, Torino, Juve, Meazza kemm Inter u Milan, Anfield għal Liverpool. Qed insemmi ġifieri fejn dawn il-bażi tagħhom hija sors fejn jipproduċu ħafna punti. Naqblu minħabba l-element li jkollhom daw 12 plejer li huma supporters. U li tlifna hekk ir-Roma biss kellna ċans inġibu draw. Ma rridx inkun polemikus għax ma nħobbx. Għax għalissa nemmen li l-isball uman huwa parti mill-logħba. Kellu qed jara Lukaku x'għamel. Mhux se nitkellem jien fuq għax jien forsi naf nkun biased. Imma minn sostani Lukaku se tkeċċa. Jiġifieri ma dana kollu bit-turbulenzi kollha tar-Roma, formation għala ġdida. Tlifna b'xegħlija ħriġna brasna minn fuq. U għax ix-xitan kattiv. Għax we could have snatched the point. Imma dak huwa l-futbol. Biss bħala Romanist nħares il-qudiem, issa dal-istaġun m'hemmx tagħmel. Illum mbagħad u kelli l-aħħar ftit gruppi fuq Facebook tar-Romanisti tajjarthom kollha għax iddisgustu l-injoranza ta' ċerti supporters ta' parsi Rumani biex imaqdru lek il-Dovbik kien ilu ma jkollna Senderford bħalu minn żmien il-mitiku għalija Dzeko. Naħseb għalija l-bieraħ Dovbik l-iktar players li tafa' periklu fil-kaxar Napolitana. Imma l-injoranti ta' xrum hemm l-injoranzi, hemm Ruma ħanina dinja x'injoranza ta' poplu. Jgħidu għal ċerti Maltin hemm hemmhekk esaġerati. Biex il-Dovbik ġew bdew jgħiruh. Dovbik għalija kaxkru t-tim waħdu. Aħseb wara jkollu tnejjejnuh. Li Pellegrini u Kristanti għadda żmienhom iva. U hemm bżonn dem ġdid u żgħir. Pereżempju, il-bieraħ meta qed nara tal-Ipswich ukoll kien hemm left back veru ġobni dan ġablek statistika
skużawni għall-ismijiet, li ta' crosses iktar minn Trent Alexander-Arnold is-sena, min kien qed jara, u tax bdejnejn bejn u beru qed tissab bħal da ma jservinix kieku Roma. Għax da ma l-Ipswich qiegħed. But is-significant scouting, eh? Ġifieri bid-dovut rispett, naħseb li Roma issa ġiet kif ġiet, nemmen imma li foundation sem u jekk iġibu wieħed ċentrali qawwi bħal Kone, jiena lija Kone skoperta tal-ġen tar-Roma. U jġibu ġiex left backs stilek bħalma kienu Kafu Kandela, ir-Roma jkun hemm ta'. Ġifieri ma daw fid-dinja ra, fid-dinja. Tridu tukom il-Emerson Royal? Emerson Royal minnu? Tal-Bila del-right back? Minni ma nifollow jax ma nafx minna tkellimni ċiniż. U intom tajnu na plejer u koll insteħed għaxjaten. Xinu? Tajtu na plejer sala Makers insteħed. Vera, għax tajjeb biex ħanġib il-plejer. Ġiviri bżizel aħna. Ukoll. Mela biex nagħlqu nagħtu ħarsa lejn il-lobit prinċipali li għandna fit-tazzi Ewropej f'nofs il-ġimgħa, Joseph. Għada sfida tajba fil-naħa t'isfel tal-klassifika bejn Bayern Munich u Paris Saint-Germain. Żewġ timiet li għandhom bżonn rebħa, iżommu posthom mal-ewwel 24. U l-kummenti tiegħek fuq din il-logħba? Fibdi għal-todello, jidalija fil-PSG trajrijob, dejjem jof u għat preslu bkien. Jidalija t-tib Mbappé ħass, Bayern Munich għadhom kemm ġej jibdalja bil-rebħa u xek. Iva. Harry Kane qabel go dreġa sa bix-xibka, nebben li Bayern Munich ħajmorru iktar b'enerġija minn PSG. Però fl-aħħar mill-aħħar hija xilija logħba. Jekk it-tieni minuta għadha qeb it-tim tiegħi ukoll kontra l-Bratislava, wara naħseb illi daħħaqna ħafna dal-weekend kontra Juventus ngħidu l-verità kif inhi. Dittaba li batim li baċċadu l-ebda punti iġġibu t-tlet rebħa konsekuttiva fl-Ewropa biex ikomplu t-lajn il-fuq. L-erba' mbagħad għandna Liverpool Real, il-Liverpool li bħalissa qed l-ewwel imma Real Madrid għandhom bżonn il-punti. U jidher ukoll weġġa Vinicius Junior. Weġġa, mhux jidher weġġa. Eżatt, jidher u ħajitlef il-partita, ġifieri jiena onestament iżilt debbi bejsa qajja kontra Real Madrid, meta nagħmlu l-Milan u fil-verità kellna fejtuhom ħafna iktar. Ġifieri jiena għalija issa vera forsi logħba, forsi ma tafx kif toħroġ logħba, però jiena nemmen li Liverpool m'għandhom xi fallu għal mod pożittiv. Jiena ngħidha jiena lija Antonello ngħidha kif jiena li issa Liverpool għandhom biex jikaxkru t-tazzi kollha. Ngħid il-ħamis Tottenham Roma. Mhux nitilfu wara l-ieħor. Għadhom kif ġejjin f'bus le tgħidli inti x'inzu. Imma l-realtà ngħidlek, għadhom kif ġejjin f'bus ma dak terbaħ is-City Karl, ħakkelbek ħaġa l-bieraħ segwejt xi episodi minn Napoli Roma, issa tgħidli vera forsi r-riżultat ma ġiex, però naħseb minn naħa ta' Roma ma kienx prestazzjoni ħasila jidher Le, fil-fatt qedlek jiena. li Ranieri qed jerġa' jdaħħal ċertu enerġija fil-plejers. Le, ma nkunu realistiċi. Mela daw għadhom kif rebħu s-City menta. Inti kont tobsor li l-bila ħajatu klieta l-Real Madrid? U dik one off. Jek tilabu 199 Tottenham mhux konsistenti, jaf il-lum jagħmlu lek logħba tajba u jaf il-liġi l-logħba tajba. Min ton? Tottenham mhux xi tim konsistenti, però. Jaf il-lum għamlu logħba tajba, issa tiġi l-logħba li jmiss. Jiena ma ngħidx jekk titilfu telfa minima jien iktar naħseb drog tiġi. Jien hekk ngħid ukoll. Voldieri. U xej tridu tagħtu ta' risposta xejn Koċini kwiti Karl. Lazio. Qegħdin l-ewwel Sibta ħadu lejk inti. Fimtek. U laqqas Champions League ma jispiċċaw ta'. Ħanejlek issa jibdew. Naħseb li Champions League jispiċċaw Inter Napoli, Atalanta Juventus. Issa l-Italja nixxu daħħal il-5 tim, imbagħad storja oħra. Le ma naqbel ara jien nemmen li l-Ewropa lis-sena bye Malta u r-Roma.
Ewropa xejn. U nieħu pjaċirek ma niflux. Antonello, jena nemmel il-bila naħseb ditlu top 4 ta' Le ta' Edin, ifimni, klassifika qasira ma. tistix li kampjonat twil. tistix li blob inqas. Le, 100%, kampjonat huwa twil. Ma tfadal ħafna. le ara jennejlek l-ewwel tnejn ġlieda skudetto definittivament Napli Inter. Naqbel. U Atalanta tarbijiex, L-Atalanta ma tistax. Għalek, tagħmilha. imma m'għandhomx issa dik Gra- l-edġ li għandhom datnej. Atalanta mpoġġi għat-tielet, Juve tfaħħom ir-raba'. Però Si- ħafna. U mbagħad nara Ewropa Hemm League. diversi nies li qed jgħidu l-Atalanta tarmuhom xe? Le jenetta wkoll bidu tal-kampjonat. Imma Kampjonat nitkellmu dejjem. U ismani, rridu nejdu ħagħuħra il-weekend li ġej għabbu kol Fiorentina Inter, tibi Eżatt. jibl-istess punti. Eżatt. ma U hemm Roma Atalanta wkoll li. Atalanta Roma, ġifiri, li- u Bila Empoli. Eżatt, imma naħseb iżda l-logħba prinċipali ħad tkun dik ta' Firenze Il-ħat fid-disa toddik jew is-sitta is-sitta. ħad tkun. Kummi l-aħħar verament kumment illi nixtieq nieħu darba minn għandek Joseph, vera li ġiġa tkellimna fuq video ieħor li għamilt jien eżatt wara t-telli, amma ġajtu naqqartu l-punti. Sur magri. Tal-Bila l-tejt. Le, fuq issa morna għal-Ferrari naħseb qed jgħid. Naqra sajna fuq il-kamp tal-Formula 1 kumment Ifhimni. ġus. Ifibli dalija ħadda t-tielet u raba. Kompletu ta' ħadda t-tielet. punti. Isma ħadda t-tielet u raba post. Eh, Ġifiri Beklari spiċċa warajna. Red Bull vera rebħu ħadu l-Ford. Il-Drivers Championship, Verstappen. Pero fil-verità naħseb id-dettalji għalik tal-li gwadajna kienu l-Ferrari. Eżatt. Jena lija nembed illi naħseb li wara 16 sena nembed illi ħaderġaw il-ġibu f'barra dell-titlu tal-kostrutturi. Jena ngħidu hekk, kif qed il-bira, 55-45 qed nara favur il-Ferrari. Issa ġimgħa teħna mit-tella. U jiena ngħidlek l-sena d-dieħla fl-sena 2025 ħaderġaw immorru lura għas-snin ta' qabel bejn 1995 fuq sena 2000 u jieħed u 2003 fejn jerġgħu jiġġieldu għat-titli Ferrari u Beklari, ġifieri ħanerġgħu naraw dik l-old rivalry. Nisgur li ħatqajjem ħafna interess għaw Malta. Issa ġimgħa teħna mill-Grand Prix tal-Qatar. Issa naraw ser jiġri. Mela, għaliex il-ħin wasal biex jiskadi, l-ewwel grazzi lilek Joseph, grazzi lilek Karl, ukoll grazzi lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom il-Katalan, Michael's Butcher u The Barber u minħeġġiġkom tużaw is-servizzi ta' dawn is-sinjuri għaliex indirettament tkunu qed tgħinu l-kamra sportiva tkompli tikber u wkoll toħroġ kontenut ta' interess. Infakrukom ukoll li dan il-programm minn hawn u madwar si oħra se jkun ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx titlu tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi ser noħorġu tista' tgħid minn ħiżmin għal ieħor. Botta u risposta se jirritorna l-ġimgħa d-dieħla mhux nhar it-tnejn imma nhar il-ħamis 5 ta' Diċembru fejn ħanatu ħarsa lejn is-sitwazzjoni fuq il-futbol Ingliż u wkoll se niddiskutu Roma Atalanta mill-kampjonat Taljan bħala temi prinċipali. Mill-bqija naħseb illi aħna nistgħu nifqu hawnhekk għal-lejla. Antonello Bela, Karl Pajnisu, Joseph Magri, natukom il-lejl it-tajjeb u niltaqgħu fil-Kastin niltaqgħu nhar il-ħadd wara l-Grand Prix tal-Qatar fil-kas ta' Joseph. Naraw nhar il-ħamis 5 ta' Diċembru, Karl il-ġimgħa d-dieħla mhux se jkun magħna. Posta jiena ħankun imsifer fuq impenji ta' xogħol biss qed nara forsi nidħol ukoll. Naraw nirranġaw xi wkoll, ġifieri Jak eżatt, issa nitkellmu as we go along.
il-programmazzjoni tagħna tispiċċaqaw imma żjed tard nippruvaw ukoll intellaw iżjed tard illejla l-aġġornamenti tal-kampjonat tal-minors sezzjoni A fejn ukoll illum minn il-ġimgħa jkompli l-kampjonat taż-żgħażagħ għaldaqstant stennew l-aġġornamenti fuq dawn il-kampjonati. Illejl tajjeb u ħudu ħsieb. Thank you. Thank you. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room.